قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي قديسة مريم أم الله اطلب علينا متى بين النساء وفي الساعات الموت نمي جلوريا كيف كمل بدو والساو دايم ويبقى دايم تدايم ماريا سانتسما أولى الانت يومنا عليك اسمها ترتانا جسو لتميلت علينا ريتكم بليدان بحالنا وجسو وأغفرنا ذنوبنا حرسنا من نار تنفير كل جنة الربح كل أكثر ضعف عندهم زون تهنيناتية نكونسدرانو كنت بلا فتيل المستير تلفير ماذا سيدنا جي كريستو تويلات في الأرض بتلم مسيرنا اللي انت في السماوية تتقدس اسمك تجي ظهرناتك كل فتينتك في السماء اكدا في الأرض Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Sliamani Maria Bidgratin Mimli Almonemi Kimbir Kente Fos Nisam Birakir Frot Juftiag Jesu Gloria للمسيح للابن وللسبيرتو سانتو
Maria Santissima Ura l-intijomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tikum li jedem bħalna, u Ġesu għafna n-nubietna, ħarisna minnar tal-infjak. Ġennera weħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżon tal-nina tija. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-roba misteru tal-fjeħ. Meta Sidna Marija prezentat il-Bene Ġesu fit-tempju, missierna. Missierna li jinti fisma bieħ, jitqar t-sisma tiġi sarnar, ikun li t-tiet kif fis-sema iknaftar. Obżna ta' kull-jum għatina l-lum għafrin n-nubietna pal-manafrin minnu ħati għalina. La d-daħalniex fit-ġrejp, iżda l-Islam id-djen jamlu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metem bejn nisa u fissijat għal-mewt ta' nammi. Gloria. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Marija Santissima Ura l-intijomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twila talina li tikum li jedem bħalna, u Ġesu għafna n-nubietna, ħarisna minnar tal-infjak. Il-ġennera weħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżon tal-nina tija. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-fjeħ. Meta Sidna Marija tilfet il-Bene Ġesu wara 3 jiem sabitu fit-tempju jiddisputa ma' ditturi. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salnat kull 3 jiem kif is-sema jekda fl-art. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu. Nisjemanik Marija bil-grazzi memli għal-mulajmi jek imbirki inti fost nisam birak il-frott tal-juf tijak Ġesu.
Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Gloria للمسيح للابن وللسبيرتو سانتو Maria Santissima ora l'entiomna, عليك اسم التلتان جسو لتويلت علينا لتكون دامحان وجسو واغفرنا ذنوبنا هرسنا من نار تنفع والجنة للريح كل ركض دعوك عندهم زوان تهنيناتية سالفة رجينا سيما لك سلطانا وانينا وبيا وهلوة وفيرجن ماريا اطلب علينا قديسة وملا كنت الفيمة البابا سيرنا لي انت في السماوية تقدس مكت جزالناتك كل تدينك في السماء دفلات Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Gloria للمسيح للابن وللسبيرتو سانتو نفتكر فوتنا للريح البركاتوريو سيرنا لي انت في السماوية تقدس اسمك تجزال ناتك كل فتينك في السماء دفلات Siamanik Maria بالgrazia مملية الملائمية كم بيرك انت فوس النساء بيرك الفرات الجوفتياك جسو Gloria للمسيح للابن وللسبيرتو سانتو أعطيهم ملاي المستريح تدين يستريهم في الباتي ملاي هنينا كريستو هنينا ملاي هنينا كريستو اسمانا كريستو الأطار بتاعنا السيرة الله ابن الله لفداية الدنيا سبيرتم قادس الله ريتام أتسا الله ويهت ام أتسا مريم أتسا أم الله ام أتسا الفيرجني أم تكريستو أم الكنيسيا أم تلنينا أم تلغراتسيا الله أم التامة أم لزيت صافية أم لزيت نظيفة أم فيرجني أم لتبا أم لتستوى المحبة أم تلاجب أم تلبر الطيب أم تمين هلقنا أم تمين سلبانا فيرجني كله كائل فيرجني لتستوى كل إيمة فيرجني لتستوى كل فهرية فيرجني كله ستا فيرجني كله كنينة فيرجني دي مربوطة ملة ميرة القدسية رونتا اليرف بيدو الفيرتانا أمارة الإسبيرتو سانتو أمارة كل جراتيا أمارة كل تيبة وردة مستيكا تورة دافيد تورة لابوريو دارة الدب حركة الربطة الجديدة بيبتا السما كوبة فلودو صحة المرضى كانت المتنبين فرشت الميغرانتي فرشت المنكتين عينونة الإنسارة سلطانة الأنجلي سلطانة البطريركي
Sultana tal-profeti, itlob għalik, Sultana tal-apostli, itlob għalik, Sultana tal-marri, itlob għalik, Sultana tal-konfessuri, itlob għalik, Sultana tal-verġni, itlob għalik, Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalik, Sultana mnisla minn l-ewwel taba, itlob għalik, Sultana mtella fis-sema, itlob għalik, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalik, Sultana tal-familja, itlob għalik, Sultana tal-paċi, itlob għalik, ħaruf talla li tneħi d-nubijiet tad-dinja, finna nitolbu lek, ħaruf talla li tneħi d-nubijiet tad-dinja, għana nitolbu lek, ħaruf talla li tneħi d-nubijiet tad-dinja, jitlob għalina qaddisa u Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Krist. nitolbu u lejn joġbuk issejħilna f'dan il-post qaddis li minnu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija lil-Karmi Grima u l-Franġesk Portelli u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mtella s-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerret ta' kbir ta' grazzi fuqna għatina qalb safja u twajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u l-ħutna bħalna nfusna sakemm ġurnata waħda nġungawduk fil-ġenna bi Kristus Siedna. Tlieta Marija tal-Madonna bġieħed tlittiem il-ġisem tagħha dam fil-qabar. Ix-xewqa tal-Madonna tapinu lil-Karmi Grima. Is-sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munajmijek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddik Samarja u Manna, nitlob għalina mitimri, is-sofessija tal-mewtana amen. Is-sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munajmijek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddik Samarja u Manna, nitlob għalina mitimri, is-sofessija tal-mewtana amen. Is-sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-munajmijek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddik Samarja u Manna, nitlob għalina mitimri, is-sofessija tal-mewtana amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għandna grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu fl-imkien ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu,
Imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-Bira Alla Marija Santisma. Imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Għal-benefatturi ħajnu mejtin ta' dan is-santwarju. Missiena li jinti f'isma wieħed jitqaddis ismek tiġi saltnati. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejmija, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem, jistieħu dejjem fil-paċi. Għaxbira jitjubitu maħna u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Il-mulej jagħtikom is-slim qabel il-bidu tal-qudiesa ta' dan it-tieni ħatma tul is-sena. Ħankellimkom għal ftit mumenti osra dwar il-missjoni tal-Art Imqazza li kif tafu darba fis-sena fil-knejjes kollha ta' djoċesi nofru ta' ġurnata ta' talb u għajnuna għal missjoni li l-Knisja għandha ġewwa l-Art Imqazza li hija mħollija f'idejna il-Patrit Franġiskani. Ser naraw illum fl-Evanġelju li Ġesu illi San Ġwan il-Battista jagħtih xhieda tal-mamudija tiegħu. Propju il-post tal-mamudija ta' Ġesu li il-ħadd li għadha ċelebrajna l-festa propju tal-mamudija u wieħed mis-santwarji illi aħna inħarsu ġewwa l-Art Imqazza. L-ewwel skop ta' din il-missjoni kif tafu dak li aħna nkunu preżenti fl-istess postijiet illi Ġesu għex fihom. Hemm diversi santwarji illi ħafna pellegrini iżuru matul is-sena biex fihom jitolbu jiftakru fil-ġrajiet evanġeliċi li aħna naqraw fil-qudiesa kull nhar ta' Ħadd. Ix-xogħol tagħna kif tafu wkoll huwa dawk ukoll soċjali, ġifieri xogħol biex ngħinu lill-komunità tal-insara. Meta aħna ngħidu l-Art Imqazza qegħdin nifhmu pajjiżi bħalma huma Iżrael, il-Palestina, il-Ġordanja, is-Sirja, il-Libanu. Huma pajjiżi li nisimgħuhom fil-news ħafna drabi, nafu biżżejjed dak li ġara f'dawn l-aħħar sentejn, speċjalment fl-istrixxa ta' Gaza. Hemmhekk jgħixu l-insara. Huma minoranza imma qed jgħixu f'sitwazzjoni mhux dejjem faċli, ċertu postijiet huma tollerati, postijiet oħrajn għandhom sitwazzjonijiet ta' diffikultà biex isibu edukazzjoni għal uliedhom, biex isibu xogħol, biex isibu housing. Ix-xogħol tagħna huwa dak li ngħinu lil dawn l-insara li jgħixu f'dawn il-postijiet. U għal din raġuni l-Knisja tixtieq li darba fis-sena fil-knejjes kollha issir ġabra
biex dak li jidħol minna imur għal-għajnuna ta' din il-missjoni. Kif nagħmlu kull sena, aħna qegħdin hawnhekk biex nagħmlu dan l-appell lilkom sabiex nħossu fina il-bżonn illi nejnu lill-insara tal-Art Imqassam. Ma ninsewx li l-Art Imqassam hija l-art li fiha twildet il-fidi tagħna, li minna ġew l-apostli biex ixandruna l-kelma talla, li fiha twiled Ġesu, l-Verġi Marija. U għalhekk huwa importanti li l-Art Imqassam ma tkunx biss post fejn imorru bħala pellegrini, imma post fejn ikun hemm l-insara jgħixu hemm. Hija xi ħaġa wkoll tajba li wieħed jiftakar fid-dmir li jekk jista' jkun darba f'ħajtu jmur anki pellegrin hemmhekk. Daw l-aħħar sentejn sfortunatament kellna vojt totali minħabba l-biża tal-gwerra illi nifhimha, però jiena l-Art Imqassam mor diversi drabi, anki din is-sena m'hemm l-ebda periklu li wieħed imur ġol Art Imqassam, l-ebda periklu ta' xejn. Dak li nara fuq television sfortunatament ħawadna, imma fejn hemm is-santwarji ma hemmx dan il-periklu kollu, l-uniku post li huwa perikolus huwa Gaza fejn hemm komunità xkejkna ta' Ansara. U għalhekk dan hu l-appell tiegħi biex niftakru fl-importanza ta' din il-missjoni għalina bħala Ansara. Fissem ħut il-Franġiskani li jgħixu hemm, jiena għext għal ħafna snin hemm għal 16-il sena ġol Art Imqassam u għad nimur regolarment. Jiena nirringrazzjakom tal-għajnuna kollha tagħkom, hemmhekk hemm ma' 300 Franġiskani li jaħdmu f'dawn il-pajjiżi kollha, fishomhom il-koll jiena nirringrazzjakom, nirringrazzja anki din id-djoċesi ta' Għawdex illi hija tant ġeneruża mal-missjoni tal-Art Imqassam. Nista' nixhed għaliha il għaliex l-istess isqof tagħkom huwa ħabib kbir tagħna l-Franġiskani illi dejjem konna viċin tiegħu u viċin tagħna għax anki hu ġol Art Imqassam ftit ta' żmien. Jiġifieri eventwalment ċertament dak li intom qegħdin tagħmlu magħna huwa apprezzat ħafna. Grazzi u l-mulej jagħtikom islim.
Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Taraddi l-ħaj jifirħu l-art is-sema bil-kobor tal-mulej flimkien. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Kemm aħna xortina tajba li jinġbarna hawnhekk f'isem Ġesu ħaj u nistgħu nagħmlu esperjenza il-lejla f'dil qudiesa ta' dak li lilna jfejjaqna ġejt biex inneħħi d-dnub tad-dinja. Ta' dak li lilna jqawwina l-ispirtu forma ta' ħamima niżel fuqu biex hu jgħaddi ħlielna. Nagħtu bidu għall-quddiesa billi issa li dħalna fis-santwarju nidħlu fl-intern l-intimità tal-qalb tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, flimkien, glorja l-Alla, glorja tas-smawi, paċi fl-art il-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naturġiet, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qad talb tagħna. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħen għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa, niġbru l-intenzjonijiet tagħna u nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan il-post għażiż, ta' dan is-santwar.
u Alla ta' seta bla tarf. Inti taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' t-talb tal-poplu tiegħek. Watina l-paċi, għatina l-paċi li tant neħtieġu fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-mulej qalli, Iżrael, inti il-qaddej tiegħi, bik jiena inkun imfaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu inraġġa lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakobb u traġġa lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-għajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u b'offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien qed hawn jien ġej ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu ngħidu flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostoli l-Korintin. Pawlu li Alla reti se jaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteniħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu u lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Il-verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru u li Alla.
Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu riesaq lejh u qal: Araw il-ħaruf talla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xed għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nagħmmed bl-ilma u stess qalli: Fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod. Dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu, dan rajtu b'għajnejja, u għalhekk xedt. Dan hu liben talla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-nubitta. X'ġejt nagħmel hawn? Hemm min jgħid ġejt nagħmel fid-dinja. U xi kultant ngħid imma x'qed nagħmel hawn? X'ġabni l-quddiesa? Mena jien xi ħadd aħjar minn ħadd ieħor. Għandi xi merti iktar minn ħadd ieħor. Għal 4 darbiet aħna tlabna: hawn jien ġej. Hawn jien. Moħħi, qalbi, riġlejja, l-istorja tiegħi, hawn jien. Inti tafni. U x'ġej nagħmel hawn? Li trid int. Attenti għax aħna dnija imma kemm hu diffiċli ngħixha. Għax madwari u ġo fija nisma' mhux kif trid int, kif irrid jien. Meta rrid jien? X'ħin irrid jien? Kif irrid jien? Qed taraw xi ġlieda hemm ġo fina, hawn jien ġej nagħmel ir-rieda tiegħek, jiġifieri li trid int, imma naf li ġo fija hemm taqbida. Il-Vanġelu tal-lum iġib lil Ġwanni, Ġwanni l-Battista, li għammet lil Ġesu. U kienu jgħidulu: kif qed tagħmmet? Il-Fariżej qalulu: min qabdek tagħmel dan? U jinserta li l-ġurnata ta' wara fil-kju ikun hemm Ġesu. Ġesu li ġej jitgħammet minn Ġwanni ma' mudija ta' purifikazzjoni dak li ma kellu l-ebda dnub. U jipponta subajħu jgħid: araw, il-ħaruf ta' Alla. Jindikaħ minn qalb il-midinbin biex ineħħi dnub tad-dinja. Ħammorru bil-mod. Xi kultant in-nies jgħiduli: Fader, kif fil-Vanġelu tal-lum isemmi l-ħaruf u ma qalx danu l-iljun jew it-tigra jew annimal feroċi, għalfejn ħaruf. U n-nies jgħidulna: għalfejn 4 darbiet tal-inqas ngħidu ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. U t-tielet waħda ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. U għalfejn jaqsam il-ħobs, il-qassis, jurina l-Ewkaristija u jgħid: dan hu l-ħaruf talla. Għalfejn din l-enfasi kollha? Ħammorru bil-mod. Il-ħaruf għal poplu li qed jisma' l-San Ġwan kien importanti ħafna. Għaliex? Għax kien hemm 10 pjagi li l-poplu għadda minnhom. L-aħħar waħda l-anġlu ordna li jinqatel ħaruf. U bid-dem tiegħu ixarbu bl-sopo,
il-bibien, anzi il-koxox tal-bibien biex malli jgħaddi l-anġlu fejn jara d-dem ma jeqriċ. Ġewwa dik id-dar kien hemm familja u dil-familja ġiet meħlusa. Ma rax il-mewt kif raw il-mewt dawk li ma kinux immarkati għax kienu daħlu. Issa l-ħaruf importanti għax bid-dem tiegħu tinsewx li xin Ġesu kien fuq is-salib jew kien qed jiġi kkundannat għal mewt fil-bitħa tat-tempju kienu qed jinqatlu l-ħrief għas-sagrifiċċju. Interessanti li l-ħaruf raġel ta' sena ma tinkisirlu l-ebda għadma u jekk tiftakru intom issa id-dem tal-ħaruf li se jeħlisna mill-anġlu l-qerriedi ħajkun id-dem ta' Ġesu. L-anġlu huwa Ġesu illi tela fuq is-salib u bid-dem tiegħu qed jgħidlek fejn il-mewt ir-rebħa tiegħek, fejn fuq dil-mara, fuq dar-raġel. Fejn hu d-dnub ir-rebħa tiegħek. U l-Ġesu biex il-profezija sseħħ ma kisrulu l-ebda għadma. Ara l-ħaruf. Ara l-idea li mill-iskjavitu tidħol fl-art imwieda b'dak id-dem. Fil-fatt il-Ġesu taw daqqa tal-anza. Il-ta ma ġembu kisrulhom l-għadam ta' riġlejhom. Nifdu li jdejja u riġlejja. U għaddew li għadmi kollu. Ara l-profezija għatissa, għed tindunaw għalix nejdu ħaruf talla. Inti Ġesu, ħaruf ġwejjet, meħu tal-qatla. Il-profeta Iżajja bħal ħarufa f'mini ġizza ma fetaħx fommu u d-dim dawk li kienu qed jaksuh u d-dim dawk li kienu jaħruh. Għaliex? Għax Ġesu seta' jgħid, għaw jien ġej biex nagħmel ir-rieda tal-missier. Għaw jien nintelaq fidejk għax id-dem tiegħi, il-ħajja tiegħi għal dan il-poplu li għandu bżonn il-fejqan, is-serħan. Il-koll xrobna l-velenu, il-koll ngħaddu mill-mewt, il-koll ngħaddu mill-velenu tal-ħażin, tax-xitan u tad-dnub, imma l-velenu mhux ikbar minn Alla. Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-dnub tad-dinja ma jridikx tmut fid-dnub u d-dwejjaq tiegħek. Fil-fatt issa u nispiċċa hawnhekk. Ġesu mhux biss seħejji triq għal skużawni, Ġwann il-Battista mhux biss seħejji triq għal Ġesu, jiġifieri mhux biss jgħidilhom danu imma jarfu. Hawnhekk qed jgħid jien għaraftu. Għax kien hemm il-leħen li qalli dak li tara il-ħamima, l-ispirtu niżel fuqu, danu u rieħ lill-oħrajn. Il-qawwa qiegħda fuqu kif rajna fl-ewwel qari tal-lum, dik il-qawwa li jien u int għandna bżonn. Le, danu li bentalla. Mhux bħal nies tad-dinja dak li twilet għalina, mhux bħal dawk li mexxew id-dinja, kienu hemm u llum ħadd ma jsemmihom. Ġesu li bentalla biex inti tgħix, biex inti tqum, biex inti tibdel ħajtek għat-tajjeb. Hawn jien seta' jgħid ġej nagħmel ir-rieda tiegħek imma bil-qawwa tal-Ispirtu, bil-ġuf ta' ommi għamiltna għaddej tiegħek. Ħalli rraġġa lura lill-poplu li kien intilef. Tkun ħaġa żgħira wisq għalik jerġa' jgħidlu l-profeta li inti tkun il-qaddej tiegħi qed illibsek bil-qawwa tal-Ispirtu biex inti treġġa lura il-min intilef. U jien xi darba ntlift. Ejda, ifhimha, mhux uliedek biss intilfu, dawk l-ulied li inti rabbejthom sew. Anke int kont mitluf erġajt sibt it-triq. Dini l-qawwa li għalija il-Madonna qed issejħilna hawnhekk minn das-santwarju ta' Pinu. Għaliex? Għax waqt li hemm barra kulħadd jgħidlu lill-Alla kif irrid jien, I don't care, x'in irrid jien, nagħmel li rrid.
messejt is-sema bidejja, m'għandix bżonnok. Hekk jitħattu n-nies. Fil-bluwa tagħna hekk nirraġunaw. Imma di qalet għaw jien għaddejja tal-mulej ħajkum n-nies kont kelmtek u ma jiddispjaċikx. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn iwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejja Spiritu Qaddis, aħna ma nafux nitolbu, għallimna nitolbu kif imiss. L-ewwel talba tmur għall-Papa Ljun, il-missjoni tiegħu. Il-kelmiet mimlija paċi. L-appelli għal paċi li jaqgħu fuq widnejn torox. Għall-isqof tagħna Anton, għal dawk li jippritkaw, dawk li jagħmdu, dawk li jippreparaw għal-mamudija u jsostnu bil-kelma talla il-mixja wara l-mamudija. Nitolbu. Minna ftit joħroġ il-Patri u aħna ngħinuh. Ejjew dak li nistgħu nagħtuh mill-qalb għaliex. Kull meta mmur l-art imqazza, tara b'għajnejk kif dawn il-patrijiet Father Noel qal hemm xi 300 bħalissa iżommu s-santwarji fejn twieled Ġesu, fejn difnu lil Ġesu, fejn salbu lil Ġesu. Nista' nibqa' sejjer. Nazaret, fejn l-anġlu tal-ħbar lil Madonna. Maħniex nitkellmu minn kelma biss, hemm il-5 Vanġelu li huwa l-art imqazza. Il-ġebel, l-art, li laqet lil Ġesu, illum tafu kif inhi. Allura ejjew ngħinu bit-talb din l-aqwa missjoni tal-art imqazza. Nitolbu is-semana. Ejjew nitolbu għal paċi. Nitolbu għal dawk in-nies li għaddejjin mill-mart. Nafx qed ngħidilkom. Fil-klinik hawnhekk pellegrinaġġ kontinwu. Kemm nixtieq infieq, kemm nixtieq li wliedi jfiequ, kemm nixtieq li min għandu mart terminali tolbu għall professuri għat-tobba, għal dik il-mara li tixtieq wild, għal meqqa ta' qalbu minn Alla, imma Alla ma qatax qalbu minnu. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek, anke int li qed tarana, aħna nitolbu għalik. Anke int li tajt qalbek, aħna niftakru fik. Anke int li għandek ħafna dubji, il-Madonna mhix ħatħallik bi kwietek sa ma ssib il-paċi. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Li bih tajjix
ħajsir għalina ta' Kristu fedejta għana. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa bislim l-offerti tagħna, għamel li jkunu ta' fejda, ta' għajnuna, għat qaddis u s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom u nerfo qlubna l-fuq. Suħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu għal-glorja tiegħek bla qies, inti twiżen lilna aħna bnedmin dajfa, tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk inti tader, inti tħenn għal min jintilef u mnejn ikun ġarrab telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Mal-anġli, mal-qaddisin, infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs jixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, Sant'Anton Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu
Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj. U fit-talba li tagħna għallimna ngħidu ikulli tritint. Hawn jien ikulli tritint. Bil-qalb, missierna. Tiġi salva. Ikun li tridint. Għalma naf bil-minuħati għalina. Iddaħalniex fit-tiġrija. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba l-ħnina tiegħek. Il-paċi fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għat jaslimu laqda li trid fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, nagħtu l-paċi l xulxin. Hekk issa wasalna biex ngħidu dik it-talba li jissemmit fil-Vanġelu u fil-Pritka. Ħaruf talla. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, nix titikun taħt is-safti. Zdejt il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija mqazza. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi, ma nistax nirċevik sagramentalment, nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tħallina qatt nidbiet minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Osa
nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek. Kif tmajtna minn ħobża waħda tas-sema, hekk fit-tiba tiegħek għamilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Nfakkarkom li fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet. Imma nixtieq li din id-drawwa teħduha d-dar u taqsmuha mal-oħrajn u tifhmu għaliex il-Madonna qaltilna 3 Ave Marijiet. Dan huwa messaġġ kbir. Fl-aħħar imbagħad min irid minnkom min għandu xi anniversarju, birthday, jixtieq grazzja talba partikolari, għal ftit mumenti nidħol propju ħdel l-altar fejn hemm il-kwadru u nitolbu l-barka tal-om. Żewġ affarijiet. Bħal għada 8 ijiem nixtieq niltaqa' magħkom jien għadni fil-bidu tiegħi dawk li jkunu għaw partikolarment għawdex, anke Maltin li jgħixu għawdex. Bħal għada 8 ijiem fil-5 ta' wara nofsinhar se niltaqgħu ikonna mument ta' talb imbagħad mument ta' fraternità flimkien. Importanti li tgħinuni nifforma il-ħbieb għas-santwarju magħmula minn nies li għandhom għal qalbhom dal-post li għażlitu l-Madonna biex inkomplu nwasslu il-messaġġ tagħha ma' kull imkien. Għax il-Madonna tħobbna ħafna. Mhux hekk biss bħallum 8 ijiem fl-4 ikun hawn ċelebrazzjoni mill-isqof ta' tberik tat-tarbija fil-ġuf. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Intom ħerġin iġbru littra li fija tarif dwar Franġisk tal-pjaga l-moħbija. Għax issa dawl-ġranet nitkellmu minn dan ir-raġel, minn da żagħżugħ li l-Madonna ta' Pinu qaltlu ejt in-nies ikunu devoti tal-pjaga fuq l-ispalla fejn ġarrejt is-salib. Billi ħajalaq 100 sena minn mewtu. Nistedinkom imbagħad għal dak li se nagħmlu, ma intom ħerġin hemm Sister Josette, hemm is-sisters biex jagħtukom din l-ittra b'tarif minn ġiet din tal-pjaga l-moħbija. Morru fil-paċi ta' Kristu, roddu ħaj. Qudiemek nitlob qalbi kollha b'tama fik dan il-jum tant sabiħ min qalbi rrid natik flimkien Ave Marija. Ave